Ġiet inawgurata sistema ġdida ta' għajnuna navigazzjoni tal-ajruplani għal għawdex b'investiment ta' 700,000 euro. Din is-sistema ħadet post sistema li kienet ilha tintuża 30 sena u tejbet b'mod sinifikanti sigurezza u l-effiċjenza tat-titjiriet fuq ir-reġjuni. Spjega aktar dwar l-apparat iċ-Chief Technical Officer tal-Malta Air Traffic Services Jesmond Farrugia. Il-funzjoni tiegħu ta' dan l-apparat jagħti żewġ affarijiet, jagħti bearing, dak l-apparat ngħidulu VOR, u tieni apparat jagħti distanza mill-ajruplan għal dal-post dik l-informazzjoni l-ajruplan. Hawnhekk huwa sajt importanti ħafna għal Malta, ir-raġuni hija m'għandux obstruction madwaru jista' jinqabad mill-Mediterran kollu. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bowen tkellem dwar l-importanza tas-settur tal-avjazzjoni għal pajjiżna. L-ewwel nett għax huwa sors illi bih il-pajjiż iġġenera income illi huwa importanti għall-ekonomija tagħna. Iżda fuq kollox għax lilna itina l-importanza tagħna fil-Mediterran. Fil-fatt l-erja tagħna illi nieħdu ħsieb aħna li minn fuqha jgħaddu l-ajruplani hija kbira immens. U aħna ovvjament irridu nkunu dejjem ippreparati biex nagħtu l-aqwa servizz bħala pajjiż il dawn l-ajruplani kollha li għaddu fuq il-Mediterran. U għalhekk dejjem jeħtieġ illi il-teknoloġija li nużaw, il-makkinarju li nużaw ikun dejjem tal-aqwa kwalità.